Fil-pandemija tal-coronavirus, Malta kellha l-akbar suċċess fost il-pajjiżi kollha tad-dinja. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'intervista fuq One fejn saħaq li pajjiżna bħalissa qiegħed fl-aqwa sitwazzjoni mindu faqqet il-pandemija hekk kif ftit ġimgħat minn 500 każ pożittiv inżilna għal 90 każ attiv. Iva aħna kellna suċċess mhux kbir, l-ikbar suċċess fost il-pajjiżi kollha madwar id-dinja. Gburi b'dan is-suċċess. Illum qegħdin fl-aqwa sitwazzjoni li konna fiha mis-7 ta' Marzu sal-lum u għada se nkunu aqwa mill-lum. Il-Prim Ministru semma li fl-aħħar ġranet Malta jitriplat it-testijiet għal coronavirus hekk kif il-ħaddiema tas-saħħa qed ifittxu f'kull kantuniera tal-pajjiż u kien għalhekk li fil-jiem li għaddew rajna żieda żgħira ta' każijiet pożittivi. Roberta Bela qal li s-sodot ippreparati għal pazjenti pożittivi fl-isptarijiet ta' Malta u Għawdex huma kollha vojta u għalhekk se jittieħed il-pass li jmiss. Aħna għandna l-isptarijiet tagħna, s-sodot tagħna li ġew attrezzati għal Covid huma vojta. U dan verament huwa punt li huwa importanti u li jiggwidak il-qudiem għad-deċiżjonijiet illi se nkunu qegħdin inħabbru għada u li se jiggwidawna l-qudiem fil-ġranet u fil-ġimgħat li ġejjin. Fid-dawl ta' dawn l-iżviluppi pożittivi f'Malta, Dr. Bela qal li fit-tmiem il-ġimgħa se jittaffu xi ftit mir-restrizzjonijiet. Aħna rridu nagħmlu l-affarijiet bil-galbu, bil-prudenza u bil-aqal. Mela allura se jkollna iva restaurants mela ma jkollniex, se jkollna hairdressers, se jkollna nail technicians mela ma jkollniex, imma b'miżuri li jagħmlu sens għar-realtà li qegħdin fiha llum. Jista' jkun niġu tliet ġimgħat oħra u l-miżuri restrittivi fli ħanamlu fl-istess ftuħ tal-istabbilimenti. Ngħidu llum asfadallok illi nħalluhom. Jew intajru nofshom jew tliet kwarti minnhom. Kollox bil-galbu, kollox bil-prudenza, kollox skont l-evidenza xjentifika illi jkollna imma dan huwa il-mod intelligenti kif isiru l-affarijiet. Madankollu il-Prim Ministru fakkar li għandhom jibqgħu jiġu osservati l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa, partikolarment li tinżamm id-distanza. Irridu nibdew minn issa nirreklamaw lil dan il-pajjiż bħala pajjiż li qeleb il-Covid, bħala a Covid safe country. Malta u Għawdex huma żewġ gżejjer li huma Covid safe u kemm huna magħhom ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.